F'nofs l-2010 il-Gvern ta' Lawrence Gonzi ressa quddiem il-Parlament liġi biex idaħħal il-whistleblower. Fis-sajf li għadda mbagħad ippubblika d-dettalji tal-abbozz ta' liġi dwar il-koabitazzjoni. Dwar dawn iż-żewġ liġijiet il-Gvern kien qal illi rriedhom jiġu diskussi u jitlu fis-seħħ malajr kemm jista' jkun. Madankollu dawn il-liġijiet mhux biss qatt ma kienu diskussi mill-Parlament iżda meta fit-tielet ġimgħa tal-kampanija elettorali il-Partit Nazzjonalista ħareġ il-programm elettorali tiegħu la l-liġi tal-koabitazzjoni u lanqas il-liġi tal-whistleblower ma kienu imsemmija fih. Fost dawk li imbuttaw il-qoddim il-liġi tal-koabitazzjoni fl-aħħar leġislatura kien hemm id-deputat indipendenti Jeffrey Pullicino Orlando. Ma' One News Pullicino Orlando jgħid li jinsab sorpriż ħafna illi l-liġi tal-koabitazzjoni ma tidhirx fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. U dan wara illi kienet imweda l-ewwel darba fil-programm elettorali ta' 15-il sena ilu. Fil-fatt skantajt għax din il-liġi l-onet kienet imweda l-ewwel darba fil-programm elettorali tal-1998 mill-Partit Nazzjonalista. Sar ħafna xogħol fuqha il-liġi tal-koabitazzjoni, il-liġi kienet lesta biex tiġi ppubblikata, kienet ħadd tfisser pass kbir il qudiem anke għall komunità gay f'pajjiżna u għal xi raġuni oħra ma żidniex il-ħin biex niddiskutuha. Il-liġi tal-whistleblower, il-liġi tal-finanzjament tal-partiti u tneħħija tal-preskrizzjoni wkoll baqgħu ma daħlux fis-seħħ taħt it-tmexxija tal-Lawrence Gonzi. U ebda waħda minnhom ma tissemma fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tad-9 ta' Marzu. Jeffrey Pullicino Orlando jgħid li dawn il-liġijiet huma importanti fġieħ it-trasparenza. Biex l-amministrazzjoni tal-pajjiż jimxi b'mod seren, żgur li fattura u li jrid ikun hemm trasparenza. Issa permezz ta' dawn il-liġijiet li qed issemmi żgur li ħanejnu li jkun hemm aktar trasparenza fil-konfront tax-xogħol tal-partiti tagħna. Iżejt li anka f'dan il-każ jiskanta kif il-Partit Nazzjonalista ma nniżilx dawn il-liġijiet fil-programm elettorali tiegħu. Qed niskanta kif dawn huma liġijiet li qegħdin fuqhom kulħadd tkellem fuqhom anke saħansitra l-Prim Ministru fuq il-bżonn tagħhom il-Prim Ministru. U allura mbagħad ma spiċċawx imniżla fil-programm elettorali biex ikun hemm serħan tal-moħħ mill-elettorat. Pullicino Orlando jgħid li l-aħħar skandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt wara kemm hemm bżonn dawn il-liġijiet favur tmexxija trasparenti. Mill-ċirkostanzi li qed insegwu preżentament fil-konfront tal-Lena Malta żgur li aktar u aktar jidher li hemm il-bżonn li t-trasparenza tkun aktar evidenti.